F'reazzjoni immedjata għar rapport tal-Awditur Ġenerali dwar l-esproprjazzjoni ta' proprjetà fi Triq Żekka, il-Prim Ministru Joseph Muscat indirizza konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja. Ir-rapport tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika u tal-IAID huma kundanna fuq l-operat tad-Dipartiment tal-Artijiet matul is-snin, inkluż f'din l-amministrazzjoni. Fil-konferenza l-Prim Ministru ħabbar li Michael Falzon irreżenja minn segretarju parlamentari. Riżenja li l-Prim Ministru aċċetta minnu fih. Il-Prim Ministru innota li Michael Falzon baqa' jsostni li hu ma ndaħalx f'dan il-każ. Iżda Michael Falzon huwa politiku li fem li l-aħjar mod kien jiddefendi l-integrità tiegħu u biex il-gvern jibqa' sejr il quddiem huwa billi jagħti lura il-mandat li tajtu u poġġa ruħu għal kull deċiżjoni li jkun hemm bżonn illi tittieħed. It-tnejn għalhekk ftemna li triq il quddiem hija li jirreżenja minn segretarju parlamentari. Minflok Falzon se tinħatar id-deputat Deborah Xkembri. Il-Prim Ministru semma wkoll numru ta' azzjonijiet li se jittieħdu minnu fih. Fosthom se jibda l-proċess biex id-Dipartiment tal-Artijiet jispiċċa minn dipartiment u jsir awtorità. Dan biex il-problemi serji ta' amministrazzjoni pubblika li tħallew jiddeterjoraw għal snin sħaħ ikunu indirizzati. Barra minn hekk se jibda l-proċess biex l-artijiet u l-kumpensi li nataw lil Gaffarena jittieħdu lura. Il-Kummissarju tal-Pulizija minnu fih intalab ipoġġi l-ogħla livell ta' sorveljanza u sigurtà ma' dokumenti fil-Berġa tal-Bavira. Il-Prim Ministru tenna li dan l-irfieħ ta' responsabbiltà politika tolli l-istandards fil-politika Maltija. Mhux se nimxu bħal ta' qabilna. Iż-żminijiet inbidlu, il-pajjiż inbidel, il-gvern inbidel, il-Prim Ministru inbidel. Jien personali u t-tim tal-grupp parlamentari u tal-kabinett tiegħi lest li nieħdu d-deċiżjonijiet anke jekk iweġġaw politikament u personalment. Kemm aħna kif ukoll dawk ta' madwarna. Għal darb'oħra tenna li dan il-gvern mhuwiex perfett, imma d-differenza jurija fil-mod kif jirreaġixxi għal dak li jseħħ.